Ma kinux biss ex-deputati u kunsillieri li pubblikament tkellmu dwar kif huma jaħsbuha differenti minn Salvo Mallia. Dan anke jekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qed jiddefendih kull fejn jista' u jikkunsidrah bħala star candidate. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista huwa tajjeb għal nies bħal Salvo Mallia. Iżda minkejja d-diskors ta' Simon Busuttil, membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ħassew li għandhom jagħmlu ċara li ma' Salvo Mallia ma jaqblux. Mistoqsija jekk jaqblux mal-ex-deputat nazzjonalista Filip Mifsud li Mallia huwa liability ma qalux li mhux. Taqbel ma' Filip Mifsud li seħ lil Salvo Mallia liability? Jiena naħseb li Salvo Mallia huwa persuna li għandu l-opinjonijiet tiegħu. Taqbel magħhom l-opinjonijiet tiegħu? L-opinjonijiet tiegħu ma naqbel magħhom assolutament xejn għalmenu ħafna minnhom. Lil Filip Mifsud Salvo Mallia wieġbu billi qallu asshole u ignorant. Staqsejna iktar deputati dwar dan l-aġir. Taqbel ma' Filip Mifsud li Salvo Mallia huwa liability għall-Partit Nazzjonalista? Naħseb kulħadd trid joqgħod attent kif jitkellem. U m'għandniex noqsu mir-rispett lejn xulxin. Kuntent bil-kandidatura ta' Salvo Mallia? Jaqblu jew ma jaqblux id-deputati jidher li ma tantx tagħmel differenza. Salvo Mallia għamel kundizzjonijiet qabel aċċetta li jkun kandidat, kundizzjonijiet li Simon Busuttil aċċetta. Ġieli għamilt l-kundizzjonijiet inti lil Simon Busuttil bħal Salvo Mallia? Jiena ma nagħmel kundizzjonijiet lil ħadd laqas li tfal ma nagħmel kundizzjonijiet. Il-kundizzjonijiet donnu huma joġbu lil ħadd fil-Partit Nazzjonalista. Ikkumenta wkoll il-Kunsillier Nazzjonalista taż-Żejtun Raymond Caruana. Qal li minn meta sar kandidat tal-Partit Nazzjonalista rid jifhem li issa huwa jrid jimxi mal-linja tal-partit. Għaldaqstant il-Kunsillier Nazzjonalista qal li min jixtieq jagħmel li jrid, b'referenza ċara għal Salvo Mallia, għandu iwarrab għax ma jkunx jistħoqlu jirrappreżenta lil poplu b'din il-manjera. Iżda Salvo Mallia donnu jista' jserraħ rasu għax miegħu mhux biss hemm Simon Busuttil, iżda wkoll Defni Caruana Galizja u Enfenek. Kuntenta ġifieri bil-kandidatura tiegħu? Kuntenti ferm bil-kandidatura ta' Sur Salvo Mallia.